Il-kumpanija tal-gaming Vivaro Limited ingħatat multa ta' aktar minn 733 euro mill-FIU. Din il-multa hija waħda rekord hekk kif hija l-ogħla multa qatt mogħtija mill-FIU. Din il-multa rekord ingħatat hekk kif din kisret 10 liġijiet. Fost dawn hemm li naqset milli tgħaddi profili ta' plejers ma' kumpaniji oħra li għandhom l-istess liċenzja. Il-monitoraġġ fuq l-attivitajiet ma kinux effettivi u anke nuqqas tarfien minn fejn ġejjin il-fondi. Aktar minn hekk, is-sistema tal-analiżi ta' tranzizzjonijiet ma kinux tajbin għal dawk li għamlu użu mis-servizz ta' din il-kumpanija. Min analiżi li għamlet l-FIU sabet kif persuna tittonfoq limitu ta' 2000 euro li suppost ikun immarkat bħala wieħed ta' riskju għoli. Iżda dan fil-verità ma seħħx, hekk kif ma' 30 persuna li nefqu 2000 euro kull wieħed ma ġewx immarkati bħala persuni ta' riskju għoli. Fl-analiżi tagħhom l-FIU u l-Awtorità Maltija tal-Gaming spjegaw kif din il-kumpanija ma segwitx il-proċeduri tagħha stess minkejja l-istess proċeduri mhumiex tajbin. Is-sit tal-kumpanija hija Christine Hamber Zumjan mill-Armenja.